Wara li sar magħruf li l-Maltin ħarġu 300,000 euro biex jintbagħtu lura l-istudenti tal-Ingliż li jingħataw 300,000 euro oħra biex ġibnihom f'pajjiżna, il-Ministru tat-Turiżmu Clayton Bartolo jibqa' konfidenti li qed jagħmel biċċa xogħol tajba bħala Ministru responsabbli mit-turiżmu f'pajjiżna. Kemm inti konfidenti li qed tagħmel biċċa xogħol tajba fit-turiżmu? Ħafna. Il-Ministru Bartolo kien waħdu responsabbli għad-deċiżjoni li jinċentiva settur ta' turisti mhux imlaqma billi ta' 300 euro lil kull student li jrid jiġi Malta biex jistudja l-Ingliż dan is-sajf. Meta pajjiżna kien qed jagħmel sforzi kbar biex ilaqqam lill-poplu kollu sabiex jipproteġih mill-virus tal-COVID. Skema li swiet tal-anqas 600,000 euro mit-taxxi tagħna u li ħallitilna eluf ta' każi ġodda tal-virus. Mal-wasla tal-istudenti f'Malta reġgħu splodew il-każi ġodda tal-COVID pajjiżna biex imbagħad wara din id-deċiżjoni ħażina tal-Ministru Bartolo sar dak li kellu jsir b'mod sensibbli mill-ewwel u ġie deċiż li jkunu aċċettati biss f'pajjiżna turisti li huma mlaqma. Madankollu l-Ministru m'għandu l-ebda ndiema għad-deċiżjoni li kien ħa, riflessjoni tal-iżbalji kbar li saru anke matul is-sajf li għadda. Kienet deċiżjoni illi f'dak il-ħin illi ħadniha kienet deċiżjoni illi kien hemm bżonn li tittieħed għaliex aħna ridna naraw illi s-settur tat-turiżmu kollu kemm hu jirkupra. Id-deċiżjoni mingħajr ħsieb u li tixet li n-esperjenza ta' Bartolo fis-settur waslet biex ħafna oqsma inkluż dak tal-iskejjel tal-Ingliż infushom ibatu huma stess il-konsegwenzi finanzjarji. Iżda quddiem dan kollu Bartolo jibqa' jitbissem. Inti kont aware li daw l-istudenti ma kinux imlaqma mhux hekk? Clayton Bartolo mhux l-ewwel Ministru tat-Turiżmu fil-Gvern ta' Robert Abela li jagħmel żbalji irreparabbli. Ministri li ħallew impatt negattiv ferm fuq il-qasam turistiku f'pajjiżna, kif sena qablu il-Ministru Giulia Farrugia Portelli li aktar tard tneżżet minn dan id-dekasteru kienet iddeċidiet li tuża mechanisms li wkoll kellhom effetti devastanti fuq dan il-qasam.